Fid-Tbatija hemm it-tama. Hekk qaltilna Bella Mifsud, mara li ftit aktar minn sentejn ilu tilfet lil żewġha wara vjaġġ xejn feliċi jiġġieled tip ta' kanċer rari magħruf bħala Hodgkin's lymphoma. Fjum sinonimu ma' Tbatija tkellimna ma' Bella dwar l-imrar tal-ħajja li daqet fl-aħħar ftit snin. Ħaditna lura għal-ġurnata meta ħajjeta nqalbet ta' taħt fuq. Kien is-sibt meta żewġha Jesmond mar id-dar kmieni u qallilha li ġej it-tabib għaliex il-boċċa li kellu taħt idu kienet qed tweġġaw. Dakinhar beda vjaġġ ta' testijiet u żjarat l-isptar. F'Marzu tal-2017, Jesmond, missier ta' żewġ tfal u nannu ta' 3, ħal aħbar li għandu kanċer. Tal-ħin tippanikja u konna jiena, raġel u t-tifel. Il-tifel ma fehmx, meta jgħidli le fimtu ħażin, mhux hekk beda jgħidlek, it-tifel tant ħadd xokk. Aħna ħadna xokk kbir, imma tħoss id-dinja se taqaf fuqek. Minn dakinhar bdiet triq twila mimlija emozzjonijiet, speċjalment ansjetà u inċertezza. U għalih kien jgħix ħajja normali. Jiena lbis ftit maskli. Kont biex nipprova nagħmel kuraġġ lilu. Ma xtaqx li nitfa' ċertu responsabilità żejda fuq it-tfal kienu għadhom se jibdew il-ħajja miż-żewġa tagħhom. Allura pruvajt nerfa' responsabilità jiena. Wara 3 xhur l-Ingilterra l-kura fl-appartamenti ta' Putino Cares, Jesmond kienet jistenna riżultati ta' xi testijiet oħra. Bella spjegat kif fl-istess jum li marru ċ-ċentru tal-onkoloġija għar-riżultati, il-mara ta' wieħed minn uliedhom daħlet l-isptar biex twellet. Binhom ieħor kien jonqsu eżatt 6 ġimgħat biex jiżżewweġ. Dakinhar ħadu l-aħbar li jrid jerġa' jitla l-Ingilterra għall-kura. Iddeċidejna fil-kurutura x'imbagħad ċemplilna t-tifel, għalna max għalilkom għadnu bat ngħidulek id-dar jew saw għalilna jiġifieri mill-onkoloġi imxejna għal maternity ward, però iddeċidejna fil-kurutur li nżommu kollox għalina u l-itfal ma ngħidulhom xejn sakemm Douglas jifraħ ftit bil-baby u Clint jiżżewweġ. Jesmond miet fis-16 ta' Jannar tal-2020 fl-età ta' 55 sena. Dik is-sena mmarkat it-38 anniversarju miż-żwieġ ta' Bella u Jesmond, 38 sena ta' mumenti u avventuri. Illum Bella tajt li l-isbaħ mumenti ma' żewġha kienu dawk ta' twelid ta' tfal. Iżda issemmi episodju partikolari li misa tinsaqat f'jum it-tieġ ta' binhom. Marru jagħmlu xi ħaġa fis-sala fejn kien se jiżżewweġ ġie lura u jien kont qed nipprepara x'ħammur nagħmel biex nagħmel xahri. U beka bikja. Mhux ta' tarbija u jiena għatlu x'inti tagħmel, għalli li ħallini għax qed nikbi bil-ferħ. Kienet espressjoni sabiħa wisq. Bella tiddeskrivi lil żewġha bħala raġel ferrieħi mimli enerġija li kien idawwal kull fejn imur. Nimmissjah ħafna x'filli jkun miegħek id-dar. Filli sempliċiment tiftaħ il-bib ma ssib ħadd fil-għaxija jibsa tkun waħdek. It-tfal miż-żewġin. Indhom il-familji tagħhom ma nkunx rid. Però nimmissjah fl-inqas ħaġa. Għax hu kien anki kien ikun qed jara s-salot nkun qed nagħmel fis-salot jara t-television. Jajjatli biex ejja ftit naqa' 5 minuti dek kont ngħidu ħallini għandi x'nagħmel. Jiddispjaċini l-lum rigrett għal dawk il-5 minuti li ma kontx immur ħdejh meta kien jajjatli. Bella u Jesmond kienu jgħinu lil koppji fit-tħejja żwieġ fil-korsijiet ta' Takana. Qalet li kull koppja tgħaddi minn żminijiet diffiċli, speċjalment fi żwieġ, imma appellat biex ħadd ma jaħli l-ħin fi ġlied fil-vojt għaliex il-ħajja qasira wisq. U minkejja li x-xewqa li żewġha jfieq sfaxxat fix-xejn, Bella xorta tgħid li fid-Tbatija hemm it-tama. Batejt ħafna, pero l-lum iżommuni biss il-memorji u l-imħabba li kellu għalija. Niftakar f'dawk, I keep going, nuħu n-nifs. Għax niftakar li hekk iridni, nuħu n-nifs, u għatfall u għan-neputijiet.